Konfidenza nista' ngħid li s-sistema finanzjarja ta' pajjiżna hi waħda b'saħħitha u wriet ir-reżiljenza tagħha waqt sfidi internazzjonali mingħajr preċedent bil-pandemija globali u l-gwerra fl-Ukrajna. Dan intqal mill-Gvernatur tal-Bank Ċentrali il-Professur Edward Cicluna waqt konferenza li fiha ġie ippreżentat ir-rapport dwar l-istabilità finanzjarja ta' pajjiżna. Nista' ngħid b'ċertu konfidenza u r-rapport jiġdu huwa li l-sistema bankarja u anke finanzjarja f'pajjiżna kienet reżiljenti għax-xoks li rat dal-aħħar. Mhux biss il-COVID, rajna il-gwerra, rajna wkoll teżżiża finanzjarja fl-Iżvizzera u fl-Amerika kbira, riżultat ta' ċaqliq tal-imaxijiet. Il-Professur Cicluna sostna li f'dan il-perjodu ta' sfidi l-inflazzjoni olli trasa iżda l-għajnuna tal-Gvern biex iżomm il-prezzijiet tal-enerġija u l-fjuwil stabbli għenet biex l-inflazzjoni f'pajjiżna iffer inqas mill-medja tal-Unjoni Ewropea. F'dan ir-rapport ħareġ li l-livell kapitali jinsab b'saħħtu aktar mill-medja tal-Unjoni Ewropea hekk kif l-irkupru kienu b'saħħtu dan filwaqt li anke l-likwidità tal-banek baqgħet b'saħħitha b'dan jgħin biex jilqa' għax-xokkijiet. Ħareġ ukoll li mhux il-banek biss huma b'saħħithom iżda wkoll setturi bħal tal-assigurazzjoni jinsabu għaddejjin tajjeb. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana li qal li l-Unjoni Ewropea bħalissa qed tkun aktar deċiżiva minħabba il-kuntest internazzjonali. Dan anke f'perjodu fejja fl-Unjoni Ewropea tara żieda fil-pajjiżi imsebħin sal-aħħar ta' dan id-deċenju. B'waħda minn dawn ir-riformi illi se tkun qiebsa ma' dawk il-pajjiżi li ma jkunux mal-kriterji stabbiliti. Dan se jfisser li l-pajjiżi kollha ikollhom ekonomija b'saħħitha anke f'każ ta' sfidi internazzjonali oħra. Il-Ministru Caruana semma wkoll l-importanza tkabbir ekonomiku waqt żminijiet ta' sfidi. Sostna li l-pajjiż jinsab b'saħħtu li m'hemmx għalfejn jiżdiedu t-taxxi. Dan hekk kif ir-rata ta' dejn meta mqabbel mal-prodott domestiku gross u inqas minn 60% skont il-kriterji stabbiliti mill-Unjoni Ewropea. F'kumment lil One News, il-Professur Edward Cicluna tkellem dwar il-budget għas-sena d-dieħla li se jiġi ippreżentat fit-30 ta' Ottubru li ġej. Aħna qed noħolqu wkoll indikatur li jurina bil-qudiem, warning bil-qudiem għal ċertu teżiż anke lokali ta' ċiklu u se jiġi ppreżentat qed jiġi ppreżentat f'dan il-launch. Jiġifieri il-budget aħna wkoll nifluh ħanaraw ir-reperkussjonijiet tiegħu u nkunu nistgħu nirrakkomandaw affarijiet li anke lill-Gvern, lill-IMF u l-istituzzjonijiet li jkunu qegħdin l-interess tagħhom jaraw li l-ekonomija tagħna dejjem tmur il-qudiem.